It-tnejn il-grupp marittimu ta' Kassar irnexxielu jdaħħal fl-Ibħra Maltin vapur tal-merkanzija Ġermaniż twil 106 metri. Dan wara li l-bastiment żviluppawlu xi ħsarat fil-magna meta kien qiegħed fil-fruntiera Libjana. L-ekwipaġġ bagħat sejħa ta' emerġenza lil pajjiżi kollha hekk kif l-ilma għax-xorb u l-provesti kollha abbord il-bastiment kienu spiċċaw. Konsegwenza hekk it-12 l-ekwipaġġ tħalla abbord il-bastiment mingħajr in-neċessitajiet bażiċi ta' kuljum. Il-grupp ta' Kassar mal-ewwel taw l-għajnuna tagħhom kif kienu kkuntattjati mill-aġenti internazzjonali. Fil-fatt hawnhekk huma bagħtu bastiment tal-irmonk bl-ilma u l-ikel u preparaw l-arranġamenti neċessarji mal-awtoritajiet Libjani biex ikunu jistgħu jidħlu qrib it-territorju Libjan kemm jista' jkun malajr. Il-bastiment tal-irmonk Malti rnexxielu jilħaq il-bastiment fit-tramuntana tal-Libja, żona li hija meqjusa perikoluża ħafna. Tispjega l-kap eżekuttiv ta' Kassar Group Andrea Kassar. Peress li kienu qegħdin f'post prekarju ħafna u kien naqra dangerous, allura kienet importanti ħafna li aħna nagħmlu minn kollox kemm jista' jkun malaj vapur Ġermaniż u l-ħajja tan-nies naħseb tiġi l-ewwel qabel kollox għax kien importanti li minħabba li daw spiċċaw mingħajr supply, speċjalment mingħajr ilma, kienet importanti li nġibhom kemm jista' jkun malaj safest shore and the closest shore lura. L-ekwipaġġ kollu jinsab f'qagħda tajba u stabbli. Kien tul il-jum tas-Sibt li l-provvisti kienu mogħtija lill-ekwipaġġ u l-vjaġġ lura fil-port il-kbir beda 2 wara nofsinhar. Il-kumpanija Kassar ngħatat il-kuntratt biex tkun tista' tagħmel ix-xogħol ta' tiswijiet fuq dan il-bastiment.